mela qegħdin jiena smajt minn għand coach Etienne u kważi il-mostni onorati qed inkellimkom għax smajt illi għammi pereżempju ħaddab il-tlieta snin ilu, is-sena l-oħra. Kemm ilu coach? Is-sena l-oħra jiena smajt li għandek sirtu xi records nazzjonali x'tagħtu xi weeks konsekuttivi. Qed ngħid tajjeb ieħor. Thank you, work, ma sewwa. Tajjeb ħafna. X'qed nipprova ngħidilkom? Bħalissa vera faċli titla' il-fama għal raskom. Daqsta t-silma. Għax tgħidha wieħed il-klassi. Bil-kemm jaf nisbalju jiena kien jiena double aħna għamilna snin konsekuttivi għax kien kelmu. Asfal kelmu daqskemm jiena kien dajk tiġi kellimni xi faċli daqsta t-silma. U minn minnkom jagħmilha nifhimkom. Imma ftakru dak il-persuna li smgħu jgħidu jista' jkun iċ-chairman ta' xi kumpanija kbira jew ta' xi kumpanija żgħira f'dik ta' snin oħra. Issa huwa l-iktar żmien ideali għalikom illi dan il-poter li għandkom tużaw tajjeb. Fis-sens illi finance tagħkom intom normals għax qed taxkru l-numru. Mela issa huwa l-aktar ċans li għandkom li tidher nervhom waqt li forsi n-nies iħarsu lejja bħalissa hekk il-fuq. Jiena ħadet lejhom l-isfel bħal tkellem ma' kulħadd. U inti jgħaddu snin. U n-nies li jkunu jiftakru bħala Aiden illi kien ħaddabi xorta kellimni ma kienx kiesa, kemm muli, kemm nixtieq nkun bħalu, kemm nixtieq li tfal tiegħi jkunu bħalu. Mela issa huwa l-aħjar ċans illi intom tagħtu eżempju mhux biss li sħabkom, imma tagħtu ċans għax lil dak il-bniedem li forsi kont tisnobjah, kont mhux se tkellmu, qabel tiġi bżonn. Meta forsi inti tkun irtirajt mill-futbol, u qabel jkun hemm fuq u inti tgħid tistgħu nagħtu l-porsi. Mela id-dinja ddum, ir-rota ddum, meta qiegħed hemm fuq, aħta fiċ-ċans għax issa huwa l-aqwa ċans li